Għalfejn edha tikbi, għalfejn dan id-dmur, ħares inti lejja, wiċċek erfal fuq, u wemmen li qed ngħidlek, isma' dan il-kliem, isma' li qed ngħidlek mhux tal-ellaj, ħalli nibqgħu dejjem flimkien. Kuħadd tisaffar. Għalfejn edha tibki, għalfejn dan id-dmur, ħares inti lejha, wiċċek erfal fuq, jemmen li qed ngħidlek, isma' dan il-kliem, isma' li qed ngħidlek, ħalli nibqgħu dejjem flimkien. Għalfejn edha tikbi, għalfejn dan id-dmur, ħares inti lejja, erfa' wiċċek il-fuq, u wemmen li qed ngħidlek, isma' dan il-kliem, isma' li qed ngħidlek, ħalli nibqgħu dejjem flimkien. Taħsibx li qed nikdeb, m'hemmx tidwir ta' kliem, kif taf li qallulek, hekk naf sewwa jien. Hemm min qiegħed jgħidlek u jgħawweġ ħafna kliem, mel ismani sewwa, ħalli nibqgħu dejjem flimkien. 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 Telliftu l-tisfij. Waħħaltilu. Kont happy li jentla Isma, l-ewwel ħaġa ċabċipa oħra ma kontx naf x'tisfira għandek, Taf li jiena tlift is-suffara. Illum ma nafx ġara, infatti l-Landra tisma' saffar inti għatla xim ma nsaffarx. U l-mikrofon ma setax jizomli, u ġiġon, u jwaxħalu la, u jbendlu le. Isek, meta ikkun hemm pappagalli ġieli, illi meta tgħaddi jagħmlu lek. Kanari. Dak le ma l-pappagall ma jsaffax dawn li jkunu fit-twieq tiegħu, jqogħdu jittantaw ġieli. Tgħaddi mara, saffara. Ejjek tgħaddi mara x'jagħmel? Għamela. U kjaddi raġel x'jagħmel? Kjaddi raġel x'jagħmel? Id-direttur ta' faħħina. U kjaddi raġel li nafina. Jagħmel hekk. Isma' għandi sorpriża. Għandi sorpriża. Għandna mitċaj. Għax jiena qatt ma ġibt il-mobile miegħi. Imma għandi sorpriża. Għalikom. Għandi sorpriża. John, tista' ċempilli, please. Għaliex di ma stajċina ma nħuġ din l-azzjoni, imma l-bira flaxija mort il-teatru Manuel biex nara il-play Otello. Baby shark, baby shark. Baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. Mommy shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark.
Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark. Grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark, Isma di, mela l-ewwel ma kontx nafa di. Kulħadd jaf il-beħ kellna mara. Dik Mhux kienet żgħira, viral żgħira. enormi U ġiet fis-song. tifel, imma mbagħad jiena tant di daħlet ġemma. Qed ħommu nara l-video tagħha di. U lif sejrin hekk. Le, l-ewwel tibda, għax l-ewwel baby. L-ewwel tibda biż-żgħir, baby shark. Imma xbitni Mommy da. shark. Mbagħad daddy shark. Kemm jafa? Mbagħad grandpa shark. Mbagħad ix-xogħol għattilhom jew kif ħatamlu irrid dan ir-ringing tone. U l-financial control għalli Antonella, tħallinix nerġa' nisimgħu mill-uffiċċju da. Għalli dik diġà kienet id-dejjani. Edha b'xi 5 lura. Bdejt nibża, it-teatru bdejt nibża tfejt il-mobile, imma għamiltu fuq il-bege, għatli ma mux xiex għal-noqtu, Xi Baby Shark immaġina għaddejja għal-play u nisimaw il-Baby Shark id-dog. Vera, ta' ġejt paranoid imbat għattaraħani, u għamiltu fil-wicċa għalli zgur. Bdejt nimmaġina, għavolja mitfi ħajdu għada. Imma insomma, naqilbu s-sujġett tas-suffara.